L-ewwel memorja tiegħi hija kont għadni primary school u id-daddy tiegħi dak iż-żmien kien jieħu ħsieb ix-shows tal-iskola, però kienu jirrexxaw il-kbar. Allura kont immur dejjem rehearsals miegħu u dejjem nara ovvjament ir-rehearsals tal-istess play, nitgħallem il-lines, nitgħallem is-songs. Il-Festival Trikki Trakki se jagħlaq 6 snin u se jkompli fit-tradizzjoni ta' tluħ ta' workshops u ta' produzzjonijiet mit-tfal għat-tfal b'mod li jqarreb lill-udjenzi iż-żgħar lejn dinja ta' ħsejjes sbieħ, movimenti fantastiċi u kuluri jgħajtu tat-teatru. U kienet play tal-iskola. Il-proċess ta' Trikki Trakki huwa twil, nibdew billi Teatru Malta joħroġ l-applikazzjonijiet, japplikaw l-iskejjel, nażlu 6 skejjel biex jipparteċipaw dan il-festival, imbagħad dawn is-6 skejjel jingħataw 6 diretturi professjonali li imbagħad jibdew jaħdmu mat-tfal ta' dawn l-iskejjel li jkunu ġeneralment tal-Year 7s jew il-Form 1 u jibdew il-provi ma' dawn it-tfal flimkien mad-direttur ġewwa l-iskejjel biex jibnu 6 spettakli li ġeneralment ikunu ispirati minn xogħlijiet teatrali klassiċi. Imbagħad id-diretturi jibdew bil-provi fl-iskejjel, jibdew jibnu dawn ix-xogħlijiet, dawn it-tfal jibdew jitalmu ħiliet ġodda. Ħafna minnhom qatt ma jkunu għamlu teatru f'ħajjithom, qatt ma jkunu ma missew ma' palk jew ma' rehearsal, u din tkun l-ewwel esperjenza tagħhom fit-teatru. Imbagħad wara dawn il-provi li jsiru ġewwa l-iskejjel, naslu għall-ġimgħa tal-produzzjoni. Din is-sena l-ġimgħa tal-produzzjoni se ssir bejn it-22 ta' Marzu u l-Ħadd 26 ta' Marzu. Il-ġimgħa tal-produzzjoni tibda billi dawn it-tfal minn dawn is-6 skejjel flimkien mal-allima tagħhom u d-diretturi u t-tim kollu tagħna jiġu ġewwa l-M-Space l-imsida u iqattaw il-ħin kollu tagħhom tal-iskola bażikament jagħmlu dawn il-provi, jagħmlu workshops differenti u jibnu għal dawn l-ispettakli li mbagħad isiru lejn tmiem il-ġimgħa. Din ġeneralment tkun esperjenza unika tfal, dejjem jieħdu gost, dejjem tkun ġimgħa mimlija enerġija, mimlija gost, mimlija entużjażmu minn kulħadd. Dawn it-tfal jagħmlu wkoll biċċiet minn props u mill-kostumi bidejhom stess waqt workshops li jagħmlu. Jiġifieri dawn it-tfal jieħdu daqsxejn ta' toma ta' x'inhu l-proċess teatrali mill-bidu sal-aħħar. Jiġifieri minn mindu jkun hemm forsi l-qari tal-iskript ġieli, jagħmlu dawn il-props u l-kostumi bidejhom, ikollhom workshops dwar l-irtok, jitalmu kif jagħmlu l-irtok għall-palk tagħhom stess. Imbagħad meta naslu għal tmiem din il-ġimgħa tal-produzzjoni, jagħmlu dawn l-ispettakli lill-tfal tal-iskola, dan ikun il-ġimgħa 24 ta' Marzu din is-sena, imbagħad is-Sibt flaxija u l-Ħadd filgħodu jagħmlu dawn l-ispettakli tagħhom għall-pubbliku in ġenerali fejn jiġu jarawhom ġenituri u nies oħra. Apparti dan il-proċess dawn it-tfal jirċievu wkoll workshops f'ħafna ħiliet ta' teatru, bħal kitba ta' teatru, disin ta' set, kif ukoll il-moviment, il-vuċi u affarijiet oħra. Jiġifieri il-proċess ikun pjuttost intens għal dan it-tfal u pjuttost komplut. Din se tkun is-sitt edizzjoni ta' dan il-festival u din se tkun l-aħħar waħda tiegħi bħala direttriċi għaliex inħoss li wara 6 snin illi inni niddirigi dan il-festival f'isem Teatru Malta, inħoss li jkun hemm bżonn illi ngħaddi il-baton lil xi ħadd ieħor u fil-fatt hekk se jiġri. U jiena nittama li dan il-festival li huwa tant tal-qalbi u li jagħmel tant ġid fost it-tfal tal-iskola ikompli jikber, jitkattar u jkompli jkun suċċess biex dawn it-tfal ikomplu jikbru, forsi uħud minnhom isiru professjonisti fit-teatru u f'dan il-qasam u jkomplu jkattru l-kreattività tagħhom, iżda wkoll forsi ikunu udjenzi u jmorru jaraw it-teatru.